Andres Leonardo Gambo Duran, Kolumbjan ta' 43 sena, inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti s-sibt filgħodu brabta ma' sejba makabra ta' raġel ieħor li nstab imqatta f'bagalja f'Taslima. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispeturi Kurt Zara u Wayne Camilleri spjegat kif l-akkużat qiegħed jiġi mixli bit-traffikar ta' droga kokaina f'Malta u barra minn xtutna b'ħasil ta' flus u li ħeba katavru li allegatament miet b'omiċidju. Ġie spjegat li fid-9 ta' Diċembru nhar it-tnejn li għadda l-ħabta ta' nofsinhar persuni li kienu fuq dajsa fix-xatt ta' Taslima lemħu bagalja suspettuża fil-baħar il-barra mix-xatt. Din il-bagalja instabet minn żewġ persuni minorenni u resquha lejn ix-xatt. Hawnhekk żewġ persuni oħrajn fetħu l-bagalja u sabu katavru. Kien hawn li l-pulizija marru mill-ewwel fuq il-post fejn ġo l-bagalja sabu fdalijiet imqattajn ta' raġel. Ir-raġel kien libes biss ħarqa tal-adulti u fil-bagalja kien hemm ukoll idejh u saqaħ li kienu mqattajn f'borża. Minn hemm imbagħad il-katavru tieħed il-kamra mortwarja sabiex tkun tista' ssir l-awtopsja fuqu. Min l-istess awtopsja ħareġ li raġel kien diġà mejjed meta nqatawlu idejh u saqaħ. Sar magħruf li din il-bagalja nxtrat ġurnata qabel ma sar dan l-allegat omiċidju minn ħanut f'San Ġwan fejn inxtrat ukoll il-mannara. Fl-istonku nstabulu iktar minn 100 kapsula droga kokaina fil-waqt li minn eżamijiet oħra nstab li l-vittma miet f'gatt. Sa dan it-tant intqal li eżamijiet ulterjuri oħra għadhom għaddejjin biex jiġi identifikat il-vittma bil-possibilità kbira li huwa raġel ta' 50 sena mill-Kolumbja. Ġie spjegat ukoll li l-Kolumbjan ġie arrestat ftit metri l bogħod mir-residenza tiegħu f'operazzjoni delikata ferm. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest u għalhekk il-qorti preseduta mill-Maġistrat Marsen Farrugia żammet lill-imputat arrestat. Intant il-pulizija diġà resqu lil raġel Portugiż il-qorti fejn ġie mixli b'akkużi ta' traffikar ta' droga. Sa dan it-tant aktar kmieni saret konferenza tal-aħbarijiet brabta ma' dan il-każ fejn ingħataw aktar dettalji indirizzata mill-Assistent Kummissarju Keith Arno propju 48